Fi stqarrija l-kelliem Laburista kritika r-reazzjoni li kellha l-Ministru Dolores Cristina għal fatt li l-Kummissjoni Ewropea ma neħħitx b'mod sħiħ is-sospensjoni tal-fondi. Il-Ministru tal-Edukazzjoni flok toqgħod tgħid li hija ddiżappuntata mill-mod kif il-Kummissjoni Ewropea qalet li għadha mhix sodisfatta mill-affarijiet, aħjar twieġeb għad-diżappunt li tisofru l-istudenti u l-qdiet illi altrimenti kienu jibbenefikaw minn dawn il-fondi. Dawn huma fondi li huma tagħna bid-dritt u minħabba l-inkompetenza tal-Ministru Cristina u n-nistaħħa dawn il-fondi qed jiċċaħdu mill-istudenti tagħna. Qal ukoll il-Ministru għandha twieġeb pubblikament għal mistoqsijiet leġittimi li tressqu mill-partijiet kollha. Il-Ministru flok twaħħal fil-Kummissjoni Ewropea għandha tgħid għaliex is-sospensjoni ma tneħħitx u kemm kienu mifruxa l-problemi amministrattivi fl-Aġenzija tal-Programmi f'Malta. U Mbolniċi staqsaw wkoll min ser jerfa' responsabbilta li sa issa bqajna bla fondi.